Bis-saħħa tar-regolament tal-Unjoni Ewropea dwar ir-roaming, iċ-ċittadini Ewropej ilhom mill-2017 igawdu minn roaming bla ħlas biex iċemplu, jibagħtu l-messaġġi u jużaw id-dejta bil-mowbile barra minn pajjiżhom fl-Unjoni mingħajr tariffi addizzjonali. Ir-reviżjoni tar-regoli ħarġet fid-dieher li kien hemm lokal titjib. Fl-istħarriġ tal-Eurobarometru ta' frar tas-sena li għaddiet, 33% ta' dawk li wieġbu li vjaġġaw barra minn pajjiżhom kellhom veloċità tal-internet fuq il-mowbile aktar baxxa minn dik li normalment kien ikollhom f'pajjiżhom u 28% kellhom standard tan-netwerk aktar baxx barra minn pajjiżhom, jiġifieri netwerk 3G minflok 4G. Barra minn hekk instab li 25% tal-klijenti esperjenzaw kwalità agħar fis-servizz ta' roaming mill-inqas darba meta mqabbel mal-kwalità f'pajjiżhom, anki meta l-kundizzjonijiet tan-netwerk setgħu ipprovdew kwalità aħjar. Ir-regoli l-ġodda li jidħlu fis-seħħ fl-ewwel ta' Lulju se jġibu magħhom benefiċċji sinifikanti għan-negozji u għaċ-ċittadini Ewropej li se jgawdu minn esperjenza ta' roaming aħjar bl-istess kwalità ta' servizz ta' mowbile barra minn pajjiżhom bħal dak li għandhom f'pajjiżhom stess. Ir-regoli l-ġodda jtejbu wkoll l-aċċess għal komunikazzjoni ta' emerġenza madwar l-Unjoni Ewropea u jiggarantixxu informazzjoni ċara dwar is-servizzi li jistgħu jkunu soġġetti għal tariffi żejda. Il-konsumaturi issa se jkollhom id-dritt tal-istess kwalità tal-internet fuq il-mowbile barra minn pajjiżhom bħal dik li għandhom f'pajjiżhom. L-operaturi li jipprovdu servizzi tal-mowbile huma obbligati jiżguraw li l-konsumaturi jkollhom aċċess għal 4G jew għal networks avvanzati aktar tal-5G meta dawn ikunu disponibbli fil-post li jkun qed iżur il-konsumatur. Fil-kuntratti tas-servizz tal-mowbile tagħhom u fuq is-siti elettroniċi tal-operaturi, il-konsumaturi għandhom jingħataw informazzjoni dwar id-disponibilità tan-netwerk. Meta l-konsumaturi jivvjaġġaw bl-ajruplan jew bid-dgħajsa, il-mobiles jistgħu jaqbdu awtomatikament man-netwerk abbord ipprovdut minn satelliti. L-użu ta' servizzi tal-konnessjoni tal-mowbile ipprovduti minn networks mhux terrestri jista' jkun soġġett għal tariffi addizzjonali għalin ħafna. Ir-regoli l-ġodda dwar ir-roaming jobbligaw l-operaturi jipproteġu lill-konsumaturi tagħhom u jinotifikawhom meta l-mobiles tagħhom jaqilbu għal networks mhux terrestri. Barra minn hekk, l-operaturi għandhom awtomatikament jinterrompu s-servizzi tal-mowbile jekk is-servizzi tal-mowbile fin-networks mhux terrestri jitellgħu kont ta' €50 jew inkella jilħqu xi limitu ieħor definit minn qabel. L-operaturi jistgħu joffru wkoll servizzi addizzjonali bħal possibbiltà li l-konsumaturi jażlu li ma jużawx ir-roaming fuq l-ajruplani u fuq id-dgħajjes.